Numru ta' studenti fl-MCAS suppost se jibdew ir-resits tagħhom 3 ijiem oħra, iżda sissa għadhom ma rċivewx ir-riżultati biex ikunu jafu jekk għaddewx mill-eżamijiet u jekk le x'materjal irridu jistudjaw. Diversi studenti għamlu kuntatt ma' Net News inkwetati dwar dan id-dewmien u għamlu aċċenna l-fatt li hemm diversi korsijiet u livelli fl-MCAS li għadhom mingħajr riżultati, mentri suppost se jibdew bit-tieni prova tal-eżamijiet fil-21 ta' Ġunju li ġej. L-istudenti waslu l-ilmenti tagħhom u wħud minnhom anke kitbu fuq il-medja soċjali jilmentaw dwar nuqqas ta' żmien allokat lilhom biex jippreparaw għar-risit minn meta jirċievu r-riżultat sal-ġurnata li hija skedata bħala l-ġurnata tal-eżami. L-istudenti qalu illi għadhom ma femux għalfejn qed jitħallew fil-għama. Fil-fatt studenti li tkellmu ma' Net News saqsew kif jista' jkun li tistudja suġġett sħiħ f'inqas minn 3 ijiem għall-eżami. Għaldaqstant appellaw biex il-perjodu għall-eżamijiet tar-resits jiġi pospost. Ħafna minn dawk li qed jilmentaw ġejjin mill-korsijiet tal-Istitut tal-Immaniġġjar tal-Business u l-Kummerċ. Hemm studenti oħrajn li għamlu kuntatt magħna u stqarrew li bdew jirċievu riżultati f'dawn il-jiem iżda xorta m'għandhom żmien biżżejjed biex jistudjaw għall-eżamijiet.